Fi żmien fejn kulħadd irid iżomm id-distanzi soċjali li tirrekordja video mużikali b'40 mużiċist differenti mhix biċċa xogħol faċli. Madankollu Pjazza Teatru Rjal irnexxielu jagħmel dan u għadu kemm nieda video mużikali ġdid mill-Malta Concert Orchestra. Video b'messaġġ pożittiv li għandu l-għan li jgħin lil min jarah u jisimgħu fiċ-ċirkostanzi li qed ngħixu bħalissa. Christopher Muscat, direttur ta' Pjazza Teatru Rjal, qal li bħal ħafna istituzzjonijiet kulturali minn madwar id-dinja huma wkoll kellhom iwaqfu ħesrem il-programm artistiku tagħhom għal-2020 minħabba l-fatt li ħadd ma seta' jattendi fiżikament fit-teatri. Huma ħadu inizjattivi biex iwasslu l-arti tagħhom b'mod virtwali permezz ta' dan il-video. Charles Gatt, chairman ta' Pjazza Teatru Rjal, qal li dan it-teatru joffri kalendarju varjat minn programmi informali għal attivitajiet formali assoċjati ma' Teatru Rjal. Il-video mużikali li huwa bbażat fuq is-single Music ta' John Miles tal-1976 jinkludi fih 40 mużiċist mill-Malta Concert Orchestra flimkien ma' kantanti lokali. Il-maestro Paula Bella u l-maestro John Brown kellhom biċċa xogħol biex ikkoordinaw ir-recordings individwali, madankollu l-maestro Brown jemmen li l-isforz kien siewi għax il-mużika m'għandix frontieri u pajjiż maqut jissarraf futur aħjar. Għal-maestro Abela l-aħħar kliem tal-kanzunetta huma taqsira perfetta tal-messaġġ pożittiv li f'dinja mimlija nkwiet, il-mużika tgħinni nibqa' għaddej.